Id-dehra ta' balena ta' tip fin Wales għaddejja viċin l-irdum ta' Sanna B'Fawdex belħet l-bosta. L-baleni jpostu viċin tal-Gżejjer Maltin mhuwiex fenomenu stramb. Dan għaliex bħal dan iż-żmien tas-sena meta tispiċċa x-xitwa u tibda ir-rebija, numru kbir li jlaħħaq il-mijiet jew anke l-eluf ta' baleni jemigraw lejn Lampedusa. Dan għaliex din il-gżira toffri ħafna gambli żgħar magħrufin bħala l-krill li huwa ikel għal dawn il-baleni. Il-professur Alan Dejdun, bioloġista tal-baħar, spjega ma' One News kif il-baleni jpassu wkoll bħalma jagħmlu la-safar. Jiġifieri hija parti mill-migrazzjoni, mill-passa, bl-istess mod li jpassu la-safar, anke l-baleni jpassu, tajjeb, għax daw tant għandhom bżonn ikel li ma jistgħux jibqgħu fl-istess żona għas-sena kollha. Infatti x'kienu mbagħad jibda joqrob is-sajf għal Ġunju, jitilqu minn Lampedusa, jagħmlu vjaġġ ta' kważi 1000 kilometru u jitilgħu fit-tramuntana ta' Malta, fil-viċin Ġenova, il-fuq minn Korsika. Il-professur Dejdun għalilna wkoll li l-baleni kapaċi jieħdu nnifs fit-tul, iżda minħabba li dawn huma mammiferi xi darba jkollhom bżonn jitilgħu fil-wiċċ. Riżultat ta' dan, riċerkaturi Taljani sabu mod kif ikunu jafu f'liema parti tal-vjaġġ tagħhom ikunu waslu. Sa daw li jagħmlu riċerkaturi Taljani waħlulhom, ittegjawhom, jiġrishom waħlulhom kaxxa tal-GPS fuqhom, tajjeb, allura dawk kull darba jitilgħu jieħdu nnifs, jibgħatu messaġġ u l-satelliti jaqbadhom. Allora nafu aħna kif qed ipassu daw bħalma la-safar jagħmluhom iċ-ċrieket saqajhom biex ikunu jafu kif passew minn post tal-ieħor, daw l-annimali tajjeb daw il-mammiferi waħlulhom daw it-tags. Dejdun istqar li dak li rajna din is-sena għandu jżid il-kuxjenza fost il-Maltin sabiex nieħdu iżjed ħsieb l-ambjent u ma narmu xejn fil-baħar għaliex jista' jkun li jagħmel ħażin lil dawn il-ħlejja kbar u li għandhom importanza kbira għal ħajja ta' taħt il-baħar.